Studju dwar l-impatt tal-imxija saħaq dwar l-importanza li jintlaħaq bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Dan hekk kif jekk wieħed ma jilħaqx dan il-bilanċ, ir-reperkussjonijiet fuq is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna fost l-oħrajn jistgħu ikunu devastanti. One News tkellem mal-Professur Viktor Grek li kellu sem qawwi f'dan l-istudju u spjega kif wieħed ma jistax jalaq lin-nies ġewwa u jwaqqaf l-ekonomija, hekk kif dan iħall impatt negattiv fuq is-saħħa wkoll. Madankollu huwa kien ċar fi kliemu u qal li wieħed irid jimxi mal-miżuri stabiliti mill-awtoritajiet tas-saħħa u jimxi b'kawtela. Il-bilanċ huwa bejn dan jereq u dan ma naffordjawx, irid insibu t-triq tan-nofs. U dik il-paper dik li tispjega li semmew dalgħodu fil-gazzetti illi huwa kruċjali li jkun hemm xi forma ta' bilanċ bejn nollu ftit ir-restrictions biex iddur ir-rota u ma jkollniex ħafna każijiet ta' COVID. L-istudju jaraf li mhux minnu li l-pandemija ma tiddiskriminax fl-effetti tagħha, hekk kif filwaqt li l-virus jista' jaqbad lil kulħadd, il-familji bidħu l-baxx huma xorta waħda l-iktar li jistgħu ibatu mill-effetti tal-pandemija. L-istudju jinnota kif il-miżuri li jkunu adottati kontra l-imxija jridu jkunu miżuri bilanċjati u li ma jħallux impatt ikbar wisq fuq l-ekonomija. Dan filwaqt li l-infurzar tal-miżuri adottati jrid ikun b'saħħtu. Dan hekk kif kull persuna li tkun infettata hija ta' pis finanzjarju wkoll u għalhekk mhux aċċettabbli li persuna xxerret il-virus għax ma tobdix il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Kull bniedem li jinfetta xi cluster barra l-swabs li rridu nagħmlu biex naqbdu dal-cluster, l-ammont ta' spejjeż li jintefqu meta xi ħadd jidħol ġo dal-isptar ħabba l-COVID, mela f'dal każ tiskapriċċa dak li jkun, mhux vek kapriċ da tinfettan nies għal xejn. Dan huwa kollha spejjeż li rridu nħallsu minnhom aħna mit-taxxi tagħna. Jiġifieri importanti li noqogħdu attenti l-aħwa. Ir-restrictions irridu nobduhom.